Waqt laqgħa urġenti tal-Kunsill tal-Ministri tal-Enerġija fi Brussell, il-Gvern Malti innegozja b'suċċess deroga oħra għal Malta mill-liġi Ewropea li tobbliga tnaqqis obbligatorju fl-użu tal-elettriku. Din id-deroga ġiet innegozjata b'suċċess mill-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli u hija t-tielet deroga li nkisbet minn pajjiżna f'dan il-qasam. Din id-deroga hija importanti għal Malta għaliex bħala pajjiż li jiddependi ħafna fuq l-elettriku ikun hemm impatt negattiv fuq il-familji u n-negozji jekk tonqos id-domanda tal-elettriku. Huwa ta' sodisfazzjon li minn dan il-Kunsill Urġenti tal-Enerġija irnexxielna nikkonvinċu biex Malta ma jkollix impost fuqha tnaqqis fil-produzzjoni tal-elettriku. Il-ħsieb ta' din ir-regolamentazzjoni huwa li l-pajjiżi membri inaqsu id-domanda tagħhom għall-elettriku. Għal pajjiżna dik is-sitwazzjoni kienet ser tfisser impatt negattiv ħafna fuq id-djar tagħna u anki fuq il-businesses u l-industrija tagħna f'pajjiż fi gżira fejn niddependu ħafna fuq l-elettriku. Qabel il-laqgħa tal-ġimgħa f'Lulju li għadda il-Kunsill tal-Enerġija qabel ma tnaqqis mandatorju ta' 15% fil-konsum tal-gass. Hawnhekk Malta ikkonvinċiet lill-Kummissjoni Ewropea li ma titabbix b'dan l-obbligu. Dan fil-waqt li s-sena li għaddiet Malta innegozjat deroga oħra li permezz tagħha il-pipeline tal-gass baqa' jikkwalifika bħala proġett ta' interess komuni. Dan l-aħħar pakkett ta' proposti mill-Kummissjoni Ewropea huwa intis li jipprova itaffi il-problema ta' provvista li qed taffaċċja l-Ewropa, speċjalment fix-xhur tax-xitwa. Minkejja li Malta kisbet dawn id-derogi, il-Gvern huwa kommess li jkompli jinċentiva lis-settur pubbliku, lis-settur privat u anke lid-djar biex iżidu l-effiċjenza fl-użu tal-enerġija u tonqos il-ħela. F'kummenti fi Brussell, il-Ministru Dalli esprimiet l-appoġġ ta' Malta favur soluzzjonijiet li jnaqsu l-prezz tal-gass. Ser inkomplu naħdmu biex naraw li nħarsu l-interess nazzjonali, anke permezz tad-diskussjonijiet li għandna bħalissa, għaliex irridu li l-Kummissjoni Ewropea toħroġ b'inizjattivi b'soluzzjonijiet li verament jistgħu jikkontrollaw il-prezz tal-gass madwar l-Unjoni Ewropea kollha kemm hu. B'dak il-mod biss li nistgħu naraw sitwazzjoni fejn il-prezzijiet eżorbitanti li qed naraw bħalissa jiġu ikkontrollati u imnaqsa. Il-proposta tal-Kummissjoni Ewropea minn barra li tħeġġeġ tnaqqis ta' 10% fl-użu tal-elettriku tobbliga lill istati membri li jagħmlu tnaqqis ieħor fil-ħinijiet li l-prezz ikun l-ogħla. Biex jitħaddem dan ir-regolament, l-istati membri jridu joħorġu kuntratti biex l-intrapriżi jikkompetu biex inaqsu il-konsum u jitolbu kumpens għat-telf ta' negozji f'dawk is-sigħat. Min jitlob l-inqas kumpens jirbaħ il-kuntratt u jkollu jnaqqas il-konsum skont kemm tefa' fit-tender. Dan mistenni jaffettwa il-kompetizzjoni tal-intrapriżi u saħansitra joħloq telf ta' produzzjoni li jista' jirriżulta f'telf ta' eluf ta' impjiegi madwar l-Ewropa kollha. Waqt il-Kunsill tal-Enerġija, il-Ministru Dalli saħqet li għandhom jiġu adottati il-proposti li verament kapaċi jgħinu sabiex ibaxxu il-prezz tal-elettriku. Fil-każ ta' pajjiżna fejn 20% tal-elettriku ġej mill-interconnector minn stqallija, il-prezzijiet li bihom jinxtara l-elettriku huma fost l-ogħla fl-Unjoni Ewropea. Malta hija fost il-15 pajjiż li qed jimbuttaw il-quddiem il-proposta ta' capping fuq il-prezz tal-gass bilan li l-elettriku li jiġi ġenerat mill-gass ma jibqax bil-prezzijiet esaġerati li hemm illum.